Dan huwa Roni Giller, missir ta' żewġ tfal. Ir-raġel li t-tilefħajtu ħajtu ftit tal-ġranet ilu wara kommissjoni li nqalet f'residenza f'Ħażabbar. Skont dak li kitbu qraba tiegħu fuq il-medja soċjali, Roni kien ilu jsofri minn problemi ta' saħħa mentali għal diversi snin. Dan kif madwar 18-il sena ilu kien saret bomba mal-karozza ta' ġar tiegħu. Dakinhar Roni kien marjatih l-ewwel għajnuna. wara kienu tajru lilu lil martu u tarbija ta' sena, minn hawn saħħtu bdiet lura. Il Rabat tal-vit ma qalu li dakinar li Roni telefħajtu kien jinsab fuq il-bejt imwerwer, għax beda jibza li stajjiħu il coronavirus peressi fit triq fejn jiex kienem kju nis li beda jasa saddar tiegħu jistennew biex jitħlu fil-ħanut. Il-raba tijaw jinsabu r-rabja għal nuqqas ta' informazzjoni li, li kienem fuq il-medzi ta' xandir, rigward dak li ferra menziħ. Xi stazzjonijiet fil-fat qalu li Roni Giller kien armat, iżal familja tijaw t-konferma li kull ma kellu kien ta' xkupa. Roni Giller li kellu 48 sena u kien jiex ħazzabbar tilef il-ġima fil-axija. Skonz għarrija tal-polizija il raġel kien qed għadda xaffarijiet minn fuq il-bejt ta' residenza tijaw u kien għalek li l-polizija ta' distret marru fil-post u sejħu l-raġil. Li nizel kif mitlub. Madana kollu f twara dan l-incident jider il l-polizija kalla terġa t-sejjaħ. Din id-darba ma l-polizija ta' distret inaqdu koll u ta' Rapid Intervention Unit. Dan u l-istess raġel kien qed ikun aggressiv fil-konfront ta' tabib ta' ċentru tas saħħa ta', ta raħġdijt. ġdid. Ir-raġel is-sakkar f'kamra tal-bejt minn fejn ma joħroġ. Wara diversi sigħat il-pulizija rnexxielhom jikkonvinċuh jinżel, iżda raġa beda jkun aggressiv fil-konfront tat tabib sakemm tela' iġri fis-sular ta' fuq u ta' salt għat-tieqa. F'dan l-istadju il-pulizija tal-arajju ikunu kostretti jżommuh blużu ta' stangan fil-waqt it-tabib amministralu injazzjoni biex iżomm kalm. Ir-raġel kien assistitu wkoll minn tim mediku li kien qed jistenna barra f'ambulanza, wa li ntilef minn sensih. Madankollu ftit tal-ħin wara Gillers fortunatament tilef ħajtu. Dwar il-kas għaddej inkjesta.